l-ar ġimgħa tal-pandemija f'Malta. Apparti li l-każi splodew il-fuq, il-pandemija qed taffettwa aktar persuni ta' bejn il-25 u l-44 sena, wieħed minnhom jinsab fit-taqsima ta' kura intensiva bl-assistenza tal-ossiġnu. Fl-aħħar 24 siegħa 75 każ ġdid, 31 persuna fieqet mill-virus. Il-każi attivi, inkluż 7 immigranti, jitilgħu għal 632 din il-ġimgħa, total ta' 442 każ, medja rekord ta' 60 każ kuljum. Minn dawn bħalissa hemm 9 persuni fl-ITU, 7 fl-IDU, 9 fi swali oħra f'Mater Dei, 12 fl-Isptar Boffa, 18 fl-Isptar St. Thomas u persuna f'Caring Rec. Dan kollu tħabbar mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fil-bulettin mediku li qed tagħti kull nhar ta' ġimgħa fejn reġgħet saħqet fuq l-importanza tal-użu tal-maskri f'kull ħin. Hawnhekk għandna responsabilità tal-pubbliku. Ġifieri jekk aħna nafu li rridu nilbsu l-maskra meta nkunu qegħdin barra, meta aħna nkunu qegħdin f'postijiet fejn hemm nies oħrajn li jkunu qrib tiegħek, dan huwa sens komun. Dan huwa sens ta' responsabilità li nippretendi li kull persuna għandu jilbes il-maskra u jilbisha kif suppost. M'hemmx għalfejn ikun hemm l-WHO jew m'hemmx għalfejn ikun hemm il-pulizija li qed jgħidlek ilbes il-maskra. Għandna responsabilità tagħna kollha li nilbsu. Aħna hekk kollha qegħdin libsin il-maskra għaliex hija responsabilità tagħna kollha. Il-maġġoranza tal-każi fl-aħħar 7 ijiem ġew mill-klaster tal-familji bżieda ta' 86, total ta' 393 każ sa mill-4 ta' Lulju l-hawn. Il-Professur Gauci ħabbret li minn meta bdew it-testijiet fl-ajruport appena dan reġa' fetaħ fis-sajf, pajjiżna reġistra 24 każ importat li l-maġġor parti tagħhom ġew minn Franza, dan meta saru inqas minn 1000 test. Net News staqsa lil Charmaine Gauci kif tikkumpara Malta mal-kumplament tal-Ewropa. Bħala rata ta' mortalità għadna bl-effett li kellna minħabba li kellna numru sostanzjali ta' mwiet, infatti ir-rata bħalissa qiegħda ta' 3.2 per 100,000 population. M'għadniex l-ogħla għaliex ir-rata ta' Spanja hija 3.3 u ta' Rumanija 3.4. Waqt il-bulettin mediku ingħata aġġornamenti dwar il-COVID-19 app f'pajjiżna fejn tħabbar li b'kollox niżlu din l-app fuq il-mobile tagħhom 70,855 persuna jew 14.7% tal-popolazzjoni ta' Malta u Għawdex. Kulħadd jista' jagħmel xi ħaġa biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw il-pandemija tal-COVID u kulħadd iħares lejn innifsu jgħid x'nista' nagħmel jiena u dejjem niftakru la qegħdin din il-pandemija aħna nagħtu l-kontribut tagħna ħalli innaqsu dan l-impatt li jista' jkollha din il-pandemija. Kien Kutajjar, Net News.